Il-Partit Nazzjonalista tal-Fazzjoni ta' Simon Busuttil kompla jintensifika l-attakk kontra l-President ta' Malta George Vella. Issa kien imiss l-sieħba tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li fuq is-Sunday Times tiftaħ attakk bla rażan fuq Dr. George Vella. Wara li Simon Busuttil talab għar-reżenja tal-President tar-Repubblika, issa s-sieħba tiegħu Kristina Ketkut infexxet f'attakk fuq Dr. Vella billi qalet li l-prijorità tal-President ta' Malta hija hu nnifsu u l-pożizzjoni politika tiegħu. Bi kliem li jista' jiġi interpretat bħala wieħed mimli insulti, hija qalet li l-President ta' Malta jipritka laqda mis-siġġu tad-deb li għandu f'Sant Anton. L-ewwel li fetaħ attakk fuq il-President ta' Malta wara r-rapport tal-inkjesta pubblika kien l-eks kandidat nazzjonalista u ħatem Beppe Fenek Adami Kevin Kassar. Din il-ġimgħa Kassar li qatt ma nġabar f'elezzjoni li kkontesta kiteb biex jirreżenja l-President tar-Repubblika ta' Malta. Fl-istess jum li ġie ppubblikat l-artiklu ta' Kassar, Simon Busuttil kompla blajta tal-fazzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista, l-istess fazzjoni li llum hija wara Bernard Grech wara li għamlitu kap. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook Simon Busuttil imbotta l-artiklu ta' Kevin Kassar u għalli jekk Dr. Vella jirrispetta l-uffiċċju tal-President u għandu jirreżenja. Ma' Simon Busuttil naqal Jason Azzoppardi, dak li kien ħareġ bid-deputati tal-Blue Heroes u wieħed mid-deputati viċin tal-Aqda Repubblika u Manuel Delija. Fuq Facebook Jason Azzoppardi stieden lin nies jaqraw l-artiklu ta' Kevin Kassar dwar it-talba tar-riżenja tal-President ta' Malta u qal kemm kellu raġun f'dak li kiteb Kassar.